Il-ħamis filgħaxija Villa Francia reġgħet lura fi żmien bis-sfilata ta' xeni mid-ħajja tar-residenti tal-passat. Ewlenin fost dawn ix-xeni kienet il-mejda tal-kolazzjon u l-mument meta tfajla kienet ser tingħaqad fis-sagrament taż-Zwieġ. L-isfilata saret fuq l-inizjattiva tal-chairperson tal-Marigold Foundation, Michelle Muscat, fl-okkażjoni taż-żjara tal-ambasċatura l-Mart Rari Sean Hepburn Ferrer f'Malta. Ferrer huwa iben l-attriċi Audrey Hepburn u kien preżenti waqt it-tnedija ta' Alleanza Ġdida. In-National Alliance for Rare Diseases Support Malta ħarġet mill-Fondazzjoni Marigold u ser taqgħet id-diversi gruppi żgħar li diġà qed joffru għajnuna lil min għandu Mart Rari. Qabbeż xi dema filmat tal-attriċi Audrey Hepburn. L-attriċi wkoll kellha tip ta' kanċer li affettwa bniedem minn kull miljun. Il-mistednin oħra notaw il-ġmiel ta' Villa Francia li fil-passat kienet iservi bħala r-residenza uffiċjali tal-Prim Ministru. L-isfilata fakret fil-momenti sbieħ tal-ħajja permezz tal-kulluri tal-ilbis tal-modelli. Ġelet li dawk preżenti jaħsbu wkoll fil-momenti korroħ li uħu ta' dejjin minnhom permezz ta' modelli iżolati mill-oħrajn. Fl-indirizz tagħha Sinjura Muscat tkellmet dwar is-sabiħ tal-ħajja li xi kultant ma napprezzawx sakemm ma jinbidilx f'imrar jew mart. L-Alleanza Ġdida se tara li jingħata appoġġ li s-soċjetà tkun edukata u konxja li l-awtoritajiet ikunu marfa dwar il-ħtiġijiet ta' minnu marit li ssir riċerka li jinġabru fondi u li jsir networking ma' organizzazzjonijiet ikbar. L-ambasċatura għal-Mart Rari qal li minkejja li hawn min jaħseb li l-Mart Rari mhux se jolqot lilu madwar id-dinja hawn 200 miljun persuna li tbagħti minn dan it-tip ta' Mart b'nofshom ikunu tfal.